Id-deputat nazzjonalista Rajin Kallus sostna li l-kap nazzjonalista Elix Borg iċċara l-pożizzjoni tiegħu dwar it-torrijiet Fawdex. Dikjarazzjoni li tikkonferma kemm fil-verità l-ewwel Elix Borg għal-mod u imbagħad għal-mod ieħor fuq dan is-suġġett. Rajin Kallus esprima dan ma' One News propju barra l-binja tal-Parlament. Fl-istess jum li Elix Borg ċeda għal pressjoni pubblika u interna fih dan il-partit tiegħu stess dwar din il-pożizzjoni li ħa. Onorevoli, nsellimlek, kif ħassejtek meta Elix Borg iddikjara li jrid Skyline Policy li jaf tippermetta torrijiet Fawdex meta inti kont faħħart id-deċiżjoni tal-Gvern biex ma jkunx hemm torrijiet Fawdex? Naħseb iċ-ċara l-pożizzjoni tiegħu, ġifieri l-istatement li ħareġ illum il-kap tal-Oppożizzjoni iktar kmien naħseb biżejjed. Fil-fatt, sorsi fid-Dar Ċentrali qalu li l-One News kif Kallus kien wieħed mill-aktar persuni li ħoloq pressjoni biex Elix Borg ibiddel il-pożizzjoni tiegħu. Dan minħabba l-fatt li Kallus innifsu kien diġà esprima ruħu fuq is-suġġett lura fl-2014 meta Gvern Laburista daħħal Skyline Policy li teskludi għal kollox il-bini ta' torrijiet Fawdex. Dakinhar Kallus kien ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni fuq il-Bord tal-MEPA u ma' Times kien ukoll ikkwotat jilqa' l-fatt li Fawdex ma jistgħux jinbnew it-torrijiet. Din id-dikjarazzjoni tmur għal kollox kontra dak li ddikjara l-kap nazzjonalista Elix Borg ma' sit whoswho.mt ftit tal-jemilu. Sax tiġġeneralizza, għalhekk qed ngħidlek ġieli meta tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm abbażi ta' din is-Skyline Policy kieku. Madanakollu għal din id-dikjarazzjoni reaġixxew bosta fostu maqdiet u figuri ewlenin fil-qasam ambjentali. B'riżultat hekk u l-pressjoni interna fih dan il-partit tiegħu stess, Borg ftit tal-jiem wara ħareġ filmat fejn ċeda għal pressjoni pubblika.